Il-ħidma tal-oppożizzjoni fil-Parlament hija waħda effettiva. Wara insistenza tal-oppożizzjoni, il-Gvern kellu jċedi biex nhar it-tnejn il-Parlament jiddiskuti t-talbiet tal-oppożizzjoni u tas-soċjetà ċivili li bħal l-oppożizzjoni u kull min għandu għal qalbu l-valuri tas-sewwa qed jitolbu r-riżenja tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali u li dawn jinħatru bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Kamra. Għal dan il-wib tal-oppożizzjoni u kandidat għal ħatra ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista għal ħidma fil-Parlament, David Agius. Jekk jinħatar bħala viċi kap għal ħidma fil-Parlament, David Agius huwa impenjat li juża l-esperjenza tiegħu biex ikun ta' spalla għal kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fil-ħidma parlamentari biex il-Parlament jeqpa l-post minn fejn l-oppożizzjoni tkompli samma leħena u leħen is-soċjetà ċivili fi żminijiet daqshekk diffiċli għal pajjiżna. Il-kandidat għal kariga ta' viċi kap għal ħidma fil-Parlament David Agius nhar il-Ħadd se jkun qed jattendi għad-dimostrazzjoni nazzjonali organizzata minn netwerk tas-soċjetà ċivili f'Taslima illi qed titlob ġustizzja għall-assassinju politiku ta' Daphne Caruana Galizia u qed iħeġġeġ lil kull min iħaddan il-valuri tas-sewwa u l-ġustizzja biex jingħaqad miegħu f'din id-dimostrazzjoni. David Agius faħħar ukoll l-impenn koraġġuż tan-nisa li qegħdin jikkampjaw quddiem Kastilja u sejjaħ bħala insult lejn in-nisa kollha il-kliem oxxen li juża Tony Zarb fuq Facebook biex jattakka lil dawn in-nisa. Il-kandidat għal kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Parlament David Agius qal li quddiem dan kollu l-oppożizzjoni għandha tkun maquda u b'saħħitha biex mill-Parlament u fil-ħidma l-oħra tħares il-prinċipji ta' demokrazija u l-ġustizzja, żewġ valuri li jinsabu taħt teddida kontinwa f'pajjiżna.